U matul din l-iskeda minna diversi esperimenti biex infemu kom da xej iktar b'mod sempliċi u vizuali ċertu affarijiet. Ekkollu ħanamlu ieħor tajjeb li ħanamlu dan ommi tfidaq xej id-dawl. Ek. Issa mbagħad, sinjura niċċaqel u naqra minn nfusna hekk. U ħatibdew taraw dak qishom tikek ġejjin tarawhom. Mela, tjidru Kristjan. Mela dawl affarijiet illi jew hekk dawn il-trab fin fin. Taf x'inhu? Naf ta' tqallih. Eżempju dak huwa biċċiet ikun hemm ħafna minnhom li huma biċċiet ta' ġilda tagħna stess li tkun mietet u ttaqa' minn fuqna. Ikun hemm biċċiet ta' insetti mejtin. Frak minn ħwejjeġ, fibers tal-ħwejjeġ, biċċiet ta' plastik vera raqaq li kienu hemmhekk. Dust mites, batteri, pollin. Insomma, tista' tgħid minn kollox, imma għaliex qed nagħmluh dan l-esperiment. Daw l-affarijiet jagħmlu ħafna allerġiji. U qed nagħmlu dan l-esperiment jekk tista' sejħulek xi ħaġa sempliċi li għamilna għaliex Mary mill-imsida batitilna kont qed nisma' r-radio. U qalu li tajjeb li jkollok air purifier. Imma eżatt x'inhu dan air purifier? Ma nafx. U batna l-maja tistaqsi. Min ismu air purifier nifhem ftit xi jagħmel ġifieri jippurifika l-arja jgħinha tdaf fl-arja. Però kemm importanti li jkollna wieħed dan fid-dar tagħna? Mela bażikament air purifier bħalma jgħid ismu huwa appliance li jippurifika l-arja. Issa dan li jkun qed jagħmel bażikament qiegħed jiġbed l-arja li hemm tal-madwar, ħajgħaddiha minn ġo filters apposta bħal tipo HEPA filter, carbon filter. Biex bekk ikun jista' jitfaħħal lura fil-kamra b'inqas impurities, allura jkollok inqas trabijiet, inqas exhaust, eċetera, eċetera. Apparti minn hekk ikun hemm ċertu air purifiers li anke saħansitra jabdu ċertu viruses li jkun hemm fl-arja. Dan li kun qed jagħmlu ċertu sħan apposta biex il-virus ikun jista' mbagħad jeliminawh. Alright, u dan teżisti xi sistema jew inkella trid wieħed ġo kull kamra minnhom? Air purifiers ikunu jeżistu isim differenti, dan huwa plug and play appliance, ġifieri tista' tmexxi f'kull kamra. Mbagħad hemm sistemi kbar li jistgħu jitweħlu ġo uffiċini, restaurants, clinics, anke gyms, importanti ħafna, fejn l-arja, il-ventilazzjoni tkun minima, allura tajjeb ħafna li wieħed ikun qed jiffiltra dik l-arja stess ħalli tkun iktar healthy. Grazzi ħafna.